In-numru ta' qdiet ħarġu jikkritikaw lil PBS u lill-Awtorità tax-Xandir e kif dawn għażlu li jiċċensuraw parti mid-diskors tal-President ta' Malta George Vella fil-kommemorazzjoni tal-Olokawst e kif għamel referenza diretta kontra l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. Fil-fatt, laqdiet Life Network Foundation, Doctors for Life u IC Life qalu kif il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS iddeċidiet li tirrapporta kull ma qal il-President f'din l-attività apparti dak li qal rigward l-abort. Dan wara li waqt din l-attività l-President ta' Malta sostna li miljuni ta' trabi mhux imwielda qed jinqatlu qabel biss ikollhom il-possibilità li jaraw id-dawl tal-jum. Din l-istqarrija qawwija min-naħa ta' George Vella kienet timmerita attenzjoni u l-fatt li x-Xandir Nazzjonali iddeċida li ma jirrapportax dan, partikolarment fiċ-ċirkostanzi preżenti, ġie meqjus bħala attentat ta' ċensura fuq il-President innifsu. Laqdiet qalu li dan mhux l-ewwel każ fejn il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS għażlet li tkun selettiva u tiċċensura r-rapportaġġ tagħha. L-istess kien seħħ fil-każ ta' Andrea Prudente meta l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS iċċensurat għal kollox dak li qalu t-tobba. Esperti saħħu li l-PBS huwa obbligat skont il-Kostituzzjoni ta' Malta u anke skont il-liġi tax-Xandir biex jagħti l-istampa kollha u ċara u mhux jagħżel skont dak li jidhirlu liema informazzjoni se jagħti lill-pubbliku.